Żewġ mediċini tal-prostata se ngħataw lill-irġiel hekk kif se jkunu qed jiżdiedu fil-formularju tal-Gvern. Dawn iż-żewġ mediċini huma ekwivalenti għal Combodart u l-Omnic. Dawn se jkunu qed jidħlu fil-lista ta' mediċini mogħtija b'xejn mill-bidu ta' Ottubru. Din il-miżura se tkun qed tolqot lil madwar 15,000 raġel li l-biċċa kbira tagħhom għandhom il fuq minn 50 sena u pensjonanti. Dan tħabbar mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa, Chris Fern, li qal kif din il-miżura se tkun qed tiffranka 400 euro fis-sena mill-but tal-irġiel li se jgawdu miż-żewġ mediċini mogħtija b'xejn. Il-Gvern se jiddaħħal mediċini ekwivalenti għalihom mingħajr ħlas biex bekk dawn il-persuni kollha jkunu jistgħu fuq medda ta' ftit ġranet u jew ġimgħat jeqilbu mill-mediċini li qegħdin jixtru għal mediċini li l-Gvern qed jagħti mingħajr ħlas. Il-Ministru Fern spjega li dawk li għandhom appuntament mediku jistgħu japplikaw b'mod normali għal daw il-mediċini, filwaqt li dawk li m'għandhomx appuntament jistgħu jmorru fiċ-ċentru tas-saħħa jew inkella imorru għand it-tabib tal-familja u jkunu jistgħu jdaħħluhom fil-lista tal-formularju tal-Gvern. Intant id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern ħabbar kif matul din il-ġimgħa wasal f'pajjiżna apparat għat-testijiet tal-COVID-19 li permess tiegħu ir-riżultat joħroġ ftit minuti wara. Din il-ġimgħa waslu l-ewwel rapid test ġewwa pajjiżna, dawn huma antigen test, ġifier mhux l-antibody test li kienu fil-bidu ingħat li jagħtu riżultat malajr imbagħad nstab li ma kinux jaħdmu sew. Dawn l-antigen test issa qegħdin ġewwa pajjiżna qegħdin nagħmlu l-arranġamenti biex naraw niverifikaw l-effiċenza tagħhom u fil-ġranet li ġejjin inkunu nistgħu nħabbru kif ħankunu qed nużawhom dawn testijiet ukoll mal-swab test li diġà qegħdin nagħmlu.